Raġel ta' 44 sena li jgħix ta' Slima baqa' jinżamm arrestat wara li allegatament għeddet raġel ieħor b'sikkina l-ħadd wara li allegatament daħaq bih. L-akkużat ġimix li kellu arma li taqtaw bil-ponta f'post pubbliku u mingħajr permess tal-pulizija fost l-oħrajn. Huwa wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u d-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għax l-allegat vittma għadu jrid jixed u anke minħabba li l-imputat u l-akkużat joqogħdu viċin xulxin. Il-Qorti Kostituzzjonali tsabet li tabib li għandu distrofija muskolari u li kien jaħdem fl-Isptar Mater Dei ma kienx diskriminat meta ntalab joħroġ minn kamra li fiha kien qed jara l-pazjenti. Il-Qorti Kostituzzjonali bidlet deċiżjoni meħuda minn qorti preċedenti li kienet tat lil Naged Megalli kumpens ta' 5,000 euro war li qalet li kien ġie trattat b'mod inuman u degradanti. Kienet qalet ukoll li sofra minn diskriminazzjoni minħabba d-diżabilità tiegħu. Il-każ imur lura għal Lulju tal-2018 meta Megalli kien qed jara 4 pazjenti fl-Isptar Mater Dei fil-klinika tal-ultrasound. Tabib ieħor kien qed jara 10 nisa li kienu qed jistennew tarbija u li rridu jagħmlu skans ta' anomaliji. Dawn it-testijiet isiru biex jaraw l-iżvilupp ta' tqala u għalhekk iridu jsiru bejn it-18 u l-21 ġimgħa ta' tqala. Ġara li waħda mill-magni tal-ultrasound ma kienitx qed taħdem u għalhekk it-tmexxija tal-isptar iddeċidiet li dawn it-testijiet kellhom isiru fil-kamra fejn kien qed jara l-pazjenti Megalli minħabba s-sensitività ta' żmien li fih kellhom isiru u għalhekk kellhom jingħataw priorità. Kien għalhekk li Megalli ntalab biex joħroġ mill-kamra li kien fiha fejn kienet fadallu 3 pazjenti xjara biex it-tabib li ieħor seta' jaqdi l-10 pazjenti. Megalli ntalab biex jara li 3 pazjenti li kien fadal wara. Megalli li jagħmel użu minn siġu tar-roti allega lill-uffiċjal ta' fuq u kien qallu li kien qed idum wisq biex jara lill-pazjenti. Kien wara li huwa insista li jkompli jeżamina lill-pazjenti tiegħu li nħareġ mill-klinika. Ta' 3 tfal mill-Ħamrun li m'għandix impjieg inżammet arrestata wara tresqet il-qorti akkużata li f'jum lejt saqet il-karozza tagħha tal-għamla Mercedes-Benz faċċata ta' ħanut waqt li kienet xurbana. Fil-qorti nstema kif allegatament il-każ kien intenzjonat wara argument li seħ bejn raġel kienet jirrifjuta li jħallas għall-kera ta' proprjetà li kien jikkriminanda. Sonja Sammut ta' 35 sena tresqet il-qorti quddiem il-Maġistrat Jana Mikallef Safraċ, akkużata li kkawżat 2,500 euro fi ħsarat f'ħanut fil-Ħamrun. Filmati minn kameras tas-sigurtà wrew lill-akkużata ssuq għal fuq il-faċċata, irriversjat u reġgħet saqet għal fuq il-faċċata. Il-prosekuzzjoni nnotat kif l-akkużata kienet qed tipprova tolqot wieħed mill-impjegati. Wara li semmet id-dettalji tal-każ il-qorti rrifjutat talba għal ħelsien mill-arrest u ordnat li Sammut tibqa' miżmuma arrestata fil-waqt li l-prosekuzzjoni tressaq aktar xhieda biex jiġdu.